Il-Prim Ministru Robert Abela assigura biżżejjed provvista tal-enerġija u stabbiltà fil-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawlu tal-fuels għall-familji u n-negozji. Flaqa mal-membri fih dan il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD f'Kastilja ġie diskussa l-ħidma u l-preparamenti tal-Gvern biex pajjiżna jkun lest quddiem l-isfidi marbuta mal-enerġija u l-provvista tagħha. Fil-bidu tal-laqa fil-preżenza tal-medja, Dr. Abela qal li d-dinja tinsab f'realtà ġeopolitika li ddeskriva bħala xokkanti u kaotika. Iżda qal li f'Malta un sens ta' serħan il-moħħ u stabilità. Spjega li l-akbar sfida li l-ilm il-prezzijiet hija il-provvista nnifisha u assigura li permezz tal-ftehimiet eżistenti Malti hija koperta lil hinn mix-xahar ta' Wissu u li qabel ma jintemm il-ftehim attwali diġà bdew diskussjonijiet biex tiġi assigurata provvista għal wara dan il-perjodu. Dr. Abela tenna li l-politika tal-Gvern tibqa' lina tal-appoġġ meħtieġ lill-familji u lin-negozji bi stabbiltà fil-prezzijiet biex jiġu indirizzati żbilanċi u sfidi marbuta mal-pożizzjoni ġeografika ta' Malta. Il-Prim Ministru qal ukoll li aktar tard din is-sena mistennijiet qiegħed it-tieni interconnector skont iż-żmien pjanat, filwaqt li diġà din diskussjonijiet dwar it-tielet wieħed biex tkompli tissaħħaħ il-provvista. Minnaħa tagħha l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li f'dan is-settur il-Gvern dejjem mexa fuq żewġ pilastri ewlenin, l-istabilità fil-prezzijiet u fil-provvista. Assigurat li l-politika tal-Gvern qed tiggarantixxi l-provvista tal-enerġija. Hija qalet li l-Malta għandha provvista garantita sa Wissu u hemm diversi fornituri interessanti li jkomplu jagħtu l-enerġija anke wara dan il-perjodu. Is-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul enfasizza l-importanza ta' dialogu soċjali fejn il-partijiet kollha jinġebru madwar mejda biex jiddiskutu temi importanti fl-interess nazzjonali. Matul il-laqgħa il-Gvern ippreżenta pjan nazzjonali fis-settur lill-MCSD filwaqt li l-esperti fis-settur fosthom inġiniera mill-Malta u mill-Enemed taw preżentazzjoni teknika dwar il-qagħda attwali u l-passi li qed jittieħdu.